Fl-ewwel reazzjoni tiegħu il-kandidat għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija qal li d-deċiżjoni tal-lum kienet għażla storika li tirrifletti d-deċiżjoni tal-poplu. Imma mhux biss, qal li minkejja riżultat miksub fl-elezzjoni tas-Sibt irid jibda jaħdem millum stess għall-elezzjoni tat-tesserati. F'ġimagħtejn millum 22,000 tesserati illi huma il-Partit Nazzjonalista ħajsejħu biex jagħmlu għażla storika. U din l-għażla ħannibdew naħdmu għaliha flimkien millum. U ringrazzja lil kandidati sħabu għall-elezzjoni tas-Sibt u saħaq li issa se jkompli jaħdem biex jikseb il-fiduċja ta' kulħadd. Min-naħa tiegħu il-kandidat għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista Chris Said ikkonferma l-intenzjoni tiegħu li jikkontesta l-elezzjoni tas-16 ta' Settembru u saħaq li jkun xi jkun ir-riżultat u se jkun lejali lejn il-Partit Nazzjonalista u t-tmexxija tiegħu. Jiena ser immur għal din l-għażla ser nkun qiegħed hemm għad-dispożizzjoni tal-tesserati tagħna u minn hawn nerġa' nirringrazzja lil dawk li wrew fiduċja fija, nirringrazzja wkoll lil Frank u lil Alex li kienu ż-żewġ kandidati l-oħra flimkien miegħi u ma' Adrian illi tajna numru ta' ġimgħat ta' ħidma f'din il-kampanja. Chris Said tenna l-apprezzament tiegħu lill-kunsilliera li taw is-sem tagħhom f'din l-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Irringrazzja wkoll lill-kandidati sħabu.